Fit-tmiem il-ġimgħa li għadda qasmu l-fliegu ma' 62,000 passiġġier dan kif l-4 vapuri li għandha il-kumpanija Gawdew Channel operaw xejn inqas minn 290 vjaġġ fejn għal xi ħin il-vapuri ħadmu mingħajr skeda u bdew ġejjin u sejrin biex ilaħqu mad-domanda. Fi stqarrija l-Ministeru għal Għawdex qal li dan reġa' kien tmiem il-ġimgħa mill-aqwa l-gżira tat-tliet għoljiet hekk kif it-tfal għadhom bil-vaganzi ta' Novembru. Fil-fatt it-tfal ma kinux skola fil-jum tal-ġimgħa u anke f'dawn l-ewwel jumejn tal-ġimgħa biex bekk aktar familji għażlu li qattaw ftit ħin ta' kwalità f'Għawdex. Illum il-ġurnata m'għadniex nitkellmu fuq l-isfida tal-istaġjonalità imma lejn kif se nittiraw turisti ta' kwalità, qalet il-Ministru Justin Caruana. Hija fakret kif permezz ta' numru ta' festivals tematiċi qed jiġu attirati bosta nies. Fil-fatt tax-xahar ta' Novembru li qabel kien meqjus bħala xahar kwiet hemm xejn inqas minn 5 attivitajiet kbar li għalihom jikkonkorru anke Maltin li jażlu jiddefertu u jkollhom ftit ħin tal-mistrieħ fil-gżira Ċija. Il-Ministru Caruana qalet ukoll li għas-sena d-dieħla il-vot għal dawn it-tip ta' attivitajiet żdied. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.